Għall-ewwel darba f'pajjiżna ġie stabbilit legalment metodu uffiċjali tar-rikonoxximent tal-unions fuq il-post tax-xogħol li jnaqqas il-burokrazija u jżid l-istabbilità. L-avviż legali ppubblikat is-Sibt jobbliga lil min iħaddem li meta jkun hemm maġġoranza tal-ħaddiema li huma membri mħallsa ta' union din tkun rikonoxxuta awtomatikament. F'każijiet fejn fuq il-post tax-xogħol ikun hemm numru ta' unions li l-ebda waħda minnhom ma jkollha maġġoranza, l-avviż legali jgwida b'mod ċar x'għandu jsir kif fissrilna l-Professur Edward Zammit, Chairman tal-Board tar-Relazzjonijiet Industrijali. Ġieli jkun hemm union stabilita bil-liġi illi bl-għarfien. U mbagħad ikun hemm ftehim kollettiv li forsi jkun hemm ma jogħġbux jew inkella jkun hemm min qajjem kwestjonijiet oħra. U allura numru ta' ħaddiema jista' jkun jitilqu minn union għal oħra. Issa b'dan l-avviż legali huwa aktar ċar il-proċess illi pereżempju minn 3 xhur qabel ma jkun hemm il-ftehim kollettiv, sa 3 xhur wara ma jistax isir dal-proċess. Minkejja li l-proċess ta' verifika se jibqa' l-istess, millum il-qudiem meta ssir talba l-rikonoxximent dan il-proċess għandu jitlesta fi 28 ġurnata u jista' jkun ikkontestat biss minn sena wara. Fin-nuqqas ta' liġi li tistipula dan fil-passat inħoloq disgwit minħabba l-lok ta' interpretazzjoni u nuqqas taqbil dwar min jirrappreżenta lil ħaddiema fuq il-post tax-xogħol fejn mhux l-ewwel darba li kien ikollu jieqaf sakemm jinstema' appell dwar il-proċess quddiem it-Tribunal Industrijali u ġieli anke l-qrati biex tingħata rimedju legali dwar il-proċess ta' rikonoxximent. Għaldaqstant il-Ministru Elena Dalli ddeskriviet dan il-qafas legali bħala wieħed li se joffri iktar ġustizzja u jnaqqas it-tilwim industrijali dwar dan il-punt. Id-direttriċi tad-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali Sandra Gatt fissret kif sal-2014 impjegati tad-Dipartiment kienu jmorru fuq il-post tax-xogħol stess jivverifikaw l-isħubija tal-impjegati meta jkun hemm talba ta' verifikazzjoni. Iżda mill-2015 inbidlet il-prassi huwa permezz tal-listi tal-impjegati u l-preferenza tal-union tagħhom li d-Dipartiment jivverifika u jiddikjara l-union għandha l-maġġoranza. Gatt saħqet li bl-avviż legali se distiet it-trasparenza fil-proċess kollu. L-introduzzjoni ta' dan l-avviż legali flimkien moħrajn riċenti jingħaqdu mar-riforma fil-liġi tal-impjiegi biex il-liġi Maltija tkun fuq l-istess livell tal-liġijiet Ewropej.